Eċċellenza, Hudi, għal min qiegħed fis-sala hawnhekk għandkom it-tekst li se nsegwi b'wieħed u ieħor u it-taqsimiet tiegħu jikkorrispondi għal anki il-workshops li se jkollna għalhekk 10 taqsimiet li huma l-10 workshops. It-tema hija l-qagħda tal-bniedem il-viżjoni ta' Papa Franġisku. L-għena u t-tama in-niket u tħassib tal-bnedmin tal-lum fuq kollox tal-foqra u ta' dawk kollha li jbatu, huma wkoll l-għena u t-tama n-niket u tħassib tad-dixxipli ta' Kristu. U ma hemm ebda ħaġa li tassew tal-bniedem li huma wkoll ma jħossuhiex f'qalbhom. Dan il-kliem li bih tibda il-Kostituzzjoni Pastorali tal-Konċilju Vatikan II Gaudium et Spes jiddeskrivi tajjeb ħafna il-viżjoni ta' Papa Franġisku għal qagħda tal-bniedem. Dawn ir-riflessjonijiet se nsemmi 10 punti li Papa Franġisku jagħmel fl-eżortazzjoni apostolika Evangelii Gaudium. Hemm ħafna aktar interventi tiegħu li jitkellem fuq dan is-suġġett, però jien se nifoka propju fuq dan id-dokument. Naħseb li dawn jistgħu jgħinuna fil-ħidma tagħna ta' volontarjat biex nifhmu aħjar il-viżjoni tiegħu. U se naraw ukoll kif is-Sinodu Djoċeżan ta' Malta ittratta dawn il-punti għax fil-fatt hemm xebħ kbir bejn il-viżjoni ta' Papa Franġisku u dak tas-Sinodu Djoċeżan fejn tidħol il-viżjoni ta' qadi. U għalhekk jiena il-Papa Franġisku f'ħafna li jgħid narah wieħed mill-promoturi kbar ta' dak li għandna fid-dokumenti tas-Sinodu Djoċeżan ifakkarna ħafna biex nerġgħu immorru anki għalihom u naraw anki l-ispirtu tagħhom. L-ewwel punt Ġesu Kristu għal qagħda tal-bniedem bl-azzjoni u bil-kelma. Minn fejn aħna rridu nibdew? Irridu nibdew minn Ġesu Kristu l-qaddej li ġie mhux biex ikun moqdi ma biex jaqdi u biex jagħti ħajtu fidwa għal kotra. Il-ħarsa tagħna trid tkun fuqu u hu li jrid jurina kif bl-azzjoni u bil-kelma nistgħu nkunu tassew għaddejja. Għal Ġesu ma kien hemm ebda firda fil-ħajja tiegħu bejn dak li jagħmel u dak li jgħallem. Għalih kienu kollha parti integrali mit-tħabbir tal-bxara tajba. Is-Sinodu Djoċeżan ifisser dan b'mod ċar. Jgħid Ġesu huwa dak li fl-aħħar ċena qam minn fuq il-mejda. Neħħa l-mantar minn fuqu, ħa fardal u rabtu ma' qaddu, imbagħad ferra l-ilma fil-lembija u beda jaħsel saqajn id-dixxipli u jixxittahomlhom bil-fardal li kellu ma' qaddu. Din l-azzjoni profetika tal-imgħallem hi taxxida qawwija lilna lkoll. Id-dokument Djakonija u Ġustizzja jgħid tallimna li aħna il-membri tal-Knisja msejħin biex inkunu għaddejja taħudna l-bnedmin kollha mingħajr distinzjoni. U dokument tas-Sinodu Viżjoni ta' Knisja Komunjoni jispjega kif Knisja li għaddejja ma tibżax tidher u fil-fatt tkun dik li taqdi speċjalment dawk li huma l-aktar batuti, mbedin jew diskriminati minn ħaddieħor. Il-Papa Franġisku jgħid hekk fuq din is-silta ċentrali tal-aħħar ċena biex nifhmu l-qadi. Jgħid Ġesu ħasel riġlejn id-dixxipli tiegħu u ewwel mulej jinvolvi ruħu u jinvolvi lil dawk li huma tiegħu. Jinżel arkubteh quddiem l-oħrajn biex jaħsilhom. Imma dritt wara u jgħid lid-dixxipli tiegħu jekk dawn il-ħwejjeġ ta' fuqhom ħenjin intom jekk tagħmluhom. Jgħid il-Papa l-komunità li tevanġelizza b'emejjel u ġesti tidħol fil-ħajja ta' kuljum tal-oħrajn. Tqassar id-distanzi, titbaxxa sal-punt ta' l-umiljazzjoni jekk hemm bżonn u tħaddan il-ħajja umana, tmiss il-ġisem ta' Kristu illi jbati fil-poplu tiegħu. Aħna nħarsu għalhekk lejn Ġesu bħala mudell ta' qadi, irridu nidħlu fil-qalba tas-soċjetà.
Dan huwa kliem tal-Papa fl-Evanġeli Gaudium. Naqsmu il-ħajja ma' kulħadd. Nisimgħu l-inkwiet tagħhom. Ngħinuhom materjalment u spiritwalment fi ħtiġijiet tagħhom. Nifirħu ma' min jifraħ, nibku ma' min jibki. U nħabbirku fil-bini ta' dinja ġdida, spalla mal-oħrajn. Imma dan ma nagħmluhx isu kien xi obbligu, isu kien xi pis li taqalna, imma bħala għażla personali li tfawwarna bil-ferħ u li tagħtina identità. Tieni punt huwa għall-qaddi tal-bniedem iċ-ċentralità tal-bniedem fis-servizzi tagħna. Fil-qalba tal-qadi hemm iċ-ċentralità tal-bniedem, ta' kull bniedem, bid-dinjità tiegħu tagħha. Papa Giovanni Paolo II kien semma fl-ewwel enċiklika tiegħu Redemptor Hominis li l-bniedem huwa t-triq prinċipali li l-Knisja trid tgħaddi minnha biex taqdi l-missjoni tagħha u sejjaħ lil bniedem uniku u irrepetibbli. Fil-qadi tagħna irid joħroġ ċar kemm hija għażiża kull persuna. Papa Franġisku jispjega mhux minħabba id-dera fiżika tagħha, il-ħiliet tagħha, il-lingwaġġ tagħha, il-mentalità tagħha, jew is-sodisfazzjon li tista' toffrilna. Imma xi opra ta' Alla ħliqa tiegħu u ħalaqa ġbija tiegħu u hi tirrifletti xi ħaġa mill-glorja tiegħu. Kull bniedem u oġġett tal-ħlewwa bla tarf tal-mulej u nnifsu jammar f'ħajtu. Għal dik il-persuna, qed jgħid il-Papa, Ġesu Kristu xerret id-demm prezzjuż tiegħu fuq is-salib. Li lemm minn kull dera, kull persuna hi immensament qaddisa u timmerita l-imħabba u l-attenzjoni tagħna. Għalhekk, jekk innexxiel ngħin imqar persuna waħda tgħix aħjar, dan hu diġà biżżejjed biex jiġġustifika id-don ta' ħajti. Meta jitkellem fuq l-aspetti essenzjali li għandhom dejjem jitħarsu fil-qadi, is-Sinodu Djoċesanu wkoll jenfasizza iċ-ċentralità ta' kull bniedem fis-servizzi li jingħataw. Jgħid is-servizzi tal-Knisja għandhom jilħqu lil bniedem sħiħ u jirrispettaw id-dinjità tiegħu. Wara kollox Kristu jagħmel il-bniedem aktar bniedem. Il-bniedem u kull bniedem huwa importanti għax huwa bniedem u mhux għax għandu xi ħaġa jew inkella x'jista' jagħti xi ħaġa. It-tielet punt nibnu komunità li tkun għal-qagħda tal-bniedem ta' kull reliġjon, razza, lewn, għada soċjali u orjentament. Ir-rispett li id-dinjità ta' kull persuna u ta' drittijiet fundamentali tagħha fil-prattika irid ifisser għalina li kull persuna hija għażiża x'inhi ir-reliġjon, ir-razza, il-lewn, il-qagħda soċjali u l-orjentament tagħha. Jekk aħna nħarsu li r-realtà tas-soċjetà Maltija u nieħdu eżempju wieħed, naraw kemm din il-viżjoni li qed juri l-Papa Franġisku tot għalina. Jgħid il-Papa Franġisku, aħna imsejħin narfu lil Kristu li qed anki jekk dan minn barra ma jidirx li qed jiksbilna ebda vantaġġ tanġibbli u immedjati. Dawk li m'għandhom saqa fuq rashom, dawk li waqgħu f'xi vizzju, ir-refuġjati, il-popli indiġeni, l-anzjani dejjem iżjed waħedhom u mitluqa u l-bqija. Ngħid għalija, jgħid il-Papa, l-immigranti jippreżentaw li sfida partikolari għax jien rajt ta' Knisja bla frontieri li tħossha ta' kulħadd. Għalhekk nitlob lil pajjiżi biex jiftħu qalbhom b'mod iktar ġeneruż, flok jibżgħu li ħadd inqerdilhom l-identità lokali, isibu l-ħila joħolqu sintesi kulturali ġdida. U f'dan li qed jitlob il-Papa, il-Knisja f'Malta tiftakar fis-sejħa tas-Sinodu Djoċesan
Meta semma bħala sfida fid-dokument Djakonija u Ġustizzja dik li nilqgħu persuni ta' razz u twemmin differenti minn tagħna, nies li meta jaslu fuq xtutla x'aktarx ikollhom biss il-memorja ta' passat ikraħ f'pajjiż il-bogħod u l-impossibilità ta' futur f'dik l-art. Dawn jitolbuna mhux biss il-karità, imma fuq kollox is-solidarjetà u l-opportunità li jipparteċipaw magħna f'komunità ta' bnedmin fejn id-dinjità u d-drittijiet tagħhom huma imħarsa. Dawn isibu ħafna min jgħinhom imma jsibu wkoll min jisfrutthom minħabba li huma ta' kulur jew ta' kultura differenti minn tagħna. Għalhekk irridu aħna nagħtu semna fil-bini ta' soċjetà li tkun għal qadi ta' kull bniedem mingħajr diskriminazzjoni inġusta. Ir-reba' punt kontra il-kultura tal-iskart għal qadi tal-bniedem li qiegħed fil-periferija jew mormi. Papa Franġisku juri kif il-qadi tal-bniedem għandu jwassalna biex noħorġu lejn dawk li huma fil-bogħod, dawk fil-periferija, kemm f'sens ġeografiku imma wkoll f'sens soċjali. Jgħid hekk: għandna partijiet kbar tal-popolazzjoni li huma esklużi u emarġinati, bla xogħol, bla futur, bla possibiltajiet. Il-bniedem fih innifsu qed jitqies bħala prodott ta' konsum li tista' tużah u mbagħad tarmih. Ħloqna kultura tal-iskart u qegħdin saħansitra nippromovuha. Dan m'għadux sempliċement fenomenu ta' sfruttament u ta' oppressjoni, imma għandna xi ħaġa ġdida. L-esklużjoni qed tolqot fl-istess eruq tiegħu is-sens ta' appartenenza għas-soċjetà li fiha ngħixu. Peress li min hu esklus mhux biss jinsab fil-mandraċċi tagħha fil-periferija jew bla poter, imma saħansitra jitħalla barra għal kollox minnha. Dawk esklużi mhumiex biss sfruttati huma żejda għar-rimi. Għalhekk il-Papa jsejjaħ il dawk kollha involuti fil-qadi biex jaħdmu kontra il-kultura tal-iskart. Is-Sinodu Djoċesani fakkarna li aħna rridu nkunu qassa sabiex narfu suri ġodda ta' theddid għad-dinjità tal-bniedem. Dan l-għarfien għandu jissarraf f'impenn biex nirreżistu kull inġustizzja, oppressjoni, sfruttament u emarġinazzjoni u jwassalna mhux biss biex jitwarbu l-effetti ta' kull deni iżda wkoll il-kawżi tiegħu. Il-ħames punt tal-qadi tal-bniedem l-għażla preferenzjali tal-fqar. Ċinkompli propju ma' dan is-suġġett f'dan il-kuntest il-viżjoni ta' Papa Franġisku għal-qadi tal-bniedem tenfasizza l-għażla preferenzjali tal-fqar. Din hi l-għażla li hu jagħmel b'mod daqshekk miftuħ, nistgħu narawha propju min kif jgħix, minn dak li jagħmel, minn dak li jgħallem. U li hu jara bħala essenzjali għax-xhieda tal-ħajja nisranija tagħna. Jitkellem fuq knisja fqira l-foqra u jgħid li l-għażla vera favur il-foqra hi differenti minn ideoloġija oħra kienet li kienet minn kull tentattiv li jintużaw il-foqra għas-servizz ta' interessi personali jew politiċi. Lil-foqra nistgħu biss inseħħbuhom ta' bilħaqq fil-mixja ta' ħelsien tagħhom jekk infittxu li nkunu qrib tagħhom tas-sew b'imħabba. Hawn Papa Franġisku jagħmel referenza għal dak li jgħid Papa Giovanni Paolo II fl-ittra apostolika Novo Millennio Nejunte fil-bidu ta' millenju ġdid fejn jgħid hekk. Il-Papa Franġisku qed jirreferi anki għal din l-ittra apostolika. Dan biss jagħmilha possibbli li l-fqar f'kull komunità jħossuhom f'darhom. Ma jkunx dan l-aħjar mod
u l-aktar wieħed effettiv kif nippreżentaw l-aħbar tal-Evanġelju li fiha nfisha hija l-ewwel forma ta' karità. Mingħajr l-għażla preferenzjali li żed foqra, l-aħbar it-tajba tal-Evanġelju tkun fil-periklu li tkun mifhuma ħażin jew li tkun maħluqa minn kwantità ta' kliem li bih ninsabu mdawrin fis-soċjetà ta' komunikazzjoni ta' żmienna. U s-Sinodu Djoċesani jgħid kliem simili ħafna dwar din l-għażla preferenzjali tal-fqar, b'referenza wkoll għall-istess silta minn Novo Millenium Iunte. Jgħid din l-għażla trid tkun kriterju ta' disċerniment pastorali fil-ħidma tal-Knisja u mhux biss għażla bejn possibiltajiet differenti. Jiġifieri tista' jew tagħżilha jew le skont kif tħoss jew skont kif taħsibha. Mhux hekk. L-ewwel nett titlob minna li nkunu Knisja tal-fqar aw qed jgħid l-istess kliem li jgħid il-Papa Franġisku. U li nfasslu ħajjitna u ħidma pastorali fuq il-ħajja ta' dak li minkejja li kien iftaqar għalikom biex permezz tal-faqar tiegħu tistanew intom. Aw qed jirreferi għal-tieni ittra ta' San Pawl il-Korintin. Il-Knisja għandha tkun il-ġemgħa msejħa minn Kristu fejn il-foqra jkollhom post speċjali, leħen u dar, fejn jiskopru it-triq u l-appoġġ li l-ħelsien tagħhom. L-għażla preferenzjali tal-foqra għandha wkoll iddawwanna fl-għażliet tagħna rigward il-mezzi li nużaw fil-pastorali tagħna u biex nirrifjutaw kwalunkwe abbuż ta' poter soċjali, politiku, finanzjarju u reliġjuż biex inwasslu l-Evanġelju. U f'dan is-sens ta' min wieħed ifakkar dak li jgħid is-Sinodu Djoċesan meta jikkwota lil San Ġwan Krisostmu. Dan hu l-kliem tiegħu ta' San Ġwan Krisostmu. X'ikun qed igawdi Kristu? Jekk il-mejda tiegħu tkun miksija f'vażuni tad-deheb waqt li huwa stess ikun qed imut fil-persuna tal-fqar. Ibdew xebbaw il-dak li għandu l-ġuħ, u mbagħad jekk jibqalkom flus żejnu l-artal. Alla qatt ma kkundanna lil xi ħadd għax ma tax tiżjinani lit-tempju tiegħu, imma għeddet anke bl-infern lil min ittraskura l-għajnuna tal-fqar. U Papa Franġisku wkoll jikkwota lil San Ġwan Krisostmu f'din l-eżortazzjoni apostolika jgħid hekk li ma taqsamx il-ġid tiegħek mal-foqra jfisser li tkun qed tisraqhom u tċaħħadhom il-ħajja. Il-ġid li għandna f'idejna mhuwiex tagħna imma tagħhom. U interessanti ħafna x-xebħ bejn San Ġwan Krisostmu u Papa Franġisku. Fil-fatt rajt artiklu propju li jgħid qabbilhom flimkien jgħid dak li għandhom komuni huma t-tnejn. San Ġwan Krisostmu għex fil-4 seklu u l-bidu tal-5 seklu minn 347 sa 407. U allura u interessanti ħafna anki dan ix-xepp, dan l-artiklu jgħid illi d-differenza li hemm huwa li kultant San Ġwan Krisostmu kien iktar bland, kien iktar qawwi terġa'. Is-sitt punt id-diversità u kollaborazzjoni fil-ħidma għal qadi tal-bniedem. Fil-ħidma tagħna imsejħin biex napprezzaw id-diversità u narawha bħala rikkezza u nifhmu li din id-diversità hi don tal-Ispirtu ta' Alla. Din id-diversità m'għandix tkun sors ta' diviżjoni jew sparparjar ta' riżorsi, imma twassal għal kollaborazzjoni. Din hi sfida kbira għal diversi nies bħalna li huma involuti faqdiet, movimenti u gruppi ta' volontarjat. Papa Franġisku jsejjaħ għal apprezzament tal-ħidma tal-Ispirtu Santu f'dan. Jgħid id-differenzi li naraw bejn il-persuni u l-komunitajiet xi kultant idejquna. Imma l-Ispirtu Santu li jqajjem din id-diversità minn kollox jaf jislet xi ħaġa tajba u jibdilha f'dinamiżmu ta' evanġelizzazzjoni
li jaħdem billi jiġbed leħ. Id-diversità għandha tkun maquda dejjem mal-għajnuna tal-Ispirtu Santu u biss jista' jqanqal id-diversità, il-pluralità, il-multipliċità u fl-istess waqt iwettaq l-għaqda. Min-naħa l-oħra, meta nkunu aħna li nfittxu d-diversità u ninagħlqu fil-karatteristiċi partikolari tagħna, fl-esklusiviżmu tagħna, noħolqu l-firda u min-naħa l-oħra, meta nkunu aħna li nippruvaw nibnu l-għaqda bil-kalkoli umani tagħna, nispiċċaw biex nimponu uniformità monolitika. Dan ma jgħin xejn lill-missjoni tal-Knisja. L-isfida hi li aħna narfu x'jgħin il-kollaborazzjoni f'din il-ħidma ta' qadi u xi fixkilha. Narfu wkoll kif nistgħu nedukaw għall-għaqda fid-diversità. Is-Sinodu Djoċesani jesprimiha b'dan il-mod fil-dokument Viżjoni ta' Knisja Komunjoni. Jgħid għandna ħafna riżorsi umani imma li f'diversi każi huma sparpaljati. Aktar minn ħafna jaħdmu flimkien insibu diversi li jibnu knejjes tagħhom. Mhux dejjem ħdimna flimkien bħal aħwa u dixxipli ta' Ġesu. Mhux dejjem għaqadna l-forzi u mhux dejjem qdejna lil xulxin. Irridu ngħidu li aħna Knisja li għanja b'awsalla ta' qdiet, movimenti u gruppi. Imma li sfortunatament mhux dejjem jaħdmu it-tfid ban wieħed. Biex verament inkunu melħ dawl u ħmira, hemm bżonn kbir li l-għaqdiet jaslu biex jibdlu l-mentalità u l-atteġġjament magħluqa li mixi minn daqqiet uħud iħaddnu u jitalmu japprezzaw u jifirħu bid-diversità u l-komplementarjetà tagħhom. Hekk ipoġġu l-kariżma partikolari tagħhom għas-servizz tal-komunità. Is-seba' punt il-parroċċa komunità u l-akkumpanjament għal qadi tal-bniedem. Enfasi partikolari li jagħmel Papa Franġisku meta jitkellem fuq il-qadi u fuq l-akkumpanjament. Nafu li l-akkumpanjament jibda mill-familja, għandu jibda mill-familja, però u jispjega kif huwa importanti anki li l-komunitajiet tagħna, anki l-parroċċi, propju issib fihom dal-akkumpanjament. Jitkellem fuq kemm importanti dan fil-kuntest li fejn qed ngħixu. L-akkumpanjament ġej mir-rispett kbir lejn kull persuna u l-bżonn li tkun mejjuna fil-mixja tal-ħajja. Jgħid hekk, f'ċiviltà miġruħa fil-qiegħnet ta' qalba mill-anonimat u fl-istess ħin iffissata fuq id-dettalji tal-ħajja tal-oħrajn, sfortunatament marida b'kurżità ossessiva, il-Knisja għandha bżonn ta' ħarsa mill-qrib biex tikkontempla, titqanqal u tieqaf quddiem l-ieħor kull darba li jkun hemm bżonn. B'dan il-mod il-ministri ordinati u l-operaturi pastorali l-oħra jistgħu ixerdu l-fwieħa tal-preżenza ta' Ġesu li jinsab dejjem qrib tagħna u tal-ħarsa personali tiegħu. Il-Knisja jeħtieġ tlaqqa lill-membri tagħha, saċerdoti reliġjużi u lajċi, kieku nżid anke djakni ma hawnhekk qed nikkwota l-Evangelii Gaudium, ma din l-arti tal-akkumpanjament biex il-koll jitalmu dejjem jinżew il-qorq quddiem l-art imqazza tal-persuna l-oħra. Jeħtieġ li l-mixja tagħna nagħtuha ritmu b'saħħtu li qiegħda qrib tal-oħrajn, b'ħarsa mimlija rispett u ħniena, imma li fl-istess ħin ikollha l-ħila tfejjaq, teħles u tħeġġeġ il-maturità fil-ħajja nisranija. Din hi l-viżjoni tas-Sinodu Djoċesan li fl-għażla ta' xbija oħtu għaddejja meta jispjega dokument Viżjoni ta' Knisja Komunjoni jara propju dan is-sens ta' akkumpanjament. Jgħid hekk dan id-dokument. Fir-rabta tagħha mal-bnedmin l-oħra
Il-Knisja nistgħu nħarsu lejha wkoll bħala oħt. Il-Knisja hija oħt għax takkumpanja lill-bnedmin tul il-mixja ta' ħajjithom fuq din l-art. Aħna msejħin biex li l-ħutna l-bnedmin nakkumpanjawhom bħala aħwa. Aktar mal-parroċċa l-komunità ikollna nies li jkunu mħarġa biex jakkumpanjaw, aktar jissaħħaħ il-qadi. Papa Franġisku jitkellem fuq dan il-bżonn jgħid hekk, iktar minn qatt qabel neħtieġu irġiel u nisa li bl-esperjenza li għandhom fl-akkumpanjament juruna it-triq li għandna naqbdu fejn jispikkaw il-prudenza, il-ħila li nifhmu lill-oħrajn, l-arti tal-istennija, il-ħlewwa li tħalli l-Ispirtu jaħdem fina biex inħarsu n-naġit kollha li jafdawruhom f'idejna mill-pub li jippruvaw jaħtfu il-merħla. U jitkellem fuq il-bżonn li nitħarġu fl-arti tas-smieħ li mhix biss li tisma' b'udnejk, imma l-ħila tal-qalb li tessa qrib ta' ħaddieħor u tifhem il-qagħda tiegħu jew tagħha. Jgħid is-smieħ jgħinna narfu liema hu l-ġest jew il-kelma tajba li tħarrikna mill-qagħda tranquilla ta' spettaturi. Dan il-kliem ifakkarna ħafna fi kliem Papa Benedittu XVI fl-enċiklika tiegħu Deus Caritas Est. Meta jgħid li l-imħabba safja u ġeneruża hija l-aqwa xhieda lill-Alla li fih nemmnu u li minnu aħna nitqallu għall-imħabba. Jgħid in-nisrani jaf meta jkun il-waqt li jitkellem dwar Alla u meta jkun aħjar li ma jgħid xejn u jħalli l-imħabba titkellem hi. Din hija silta mill-enċiklika ta' Papa Benedittu XVI u tispjega tajjeb ħafna anki dan is-sens ta' akkumpanjament. Għax meta qegħdin nakkumpanjaw hemm mumenti meta inti għandek titkellem u mumenti meta inti għandek tiskot u tisma' u kif jgħid il-Papa tħalli l-imħabba titkellem hi. Din l-attitudni tgħinna nibnu tassew komunità illi tilqa' u jekk hemm enfasi li jagħmel Papa Franġisku f'Evangelii Gaudium u proprju fuq hekk fuq l-akkoljenza li tkunu komunità li tilqa'. B'mod li turi viżjoni ta' Knisja kif jgħid il-Papa li tkun post tal-ħniena mogħtija b'xejn fejn kulħadd jista' jħossu milquh, maħbub, maħfur u mħeġġeġ jgħix skont il-ħajja tajba tal-Evanġelju. It-tmien punt sfidi u opportunitajiet fil-ħidma l-qadi tal-bniedem. Dokument tas-Sinodu Djoċeżan, Kultura, Soċjetà, Knisja isemmi dimensjonijiet ewlenin tal-kultura u jagħmel dan b'referenza għall Kostituzzjoni Pastorali Gaudium et Spes. Isemmi fost l-oħrajn il-kultivazzjoni tat-talenti intellettwali u fiżiċi tal-bniedem, il-manipolazzjoni tal-qawwiet ta' natura bir-riċerka u studju, l-aktar dawk teknoloġiċi u xjentifiċi, u l-isforz tal-bniedem biex jumanizza s-soċjetà li jgħix fiha u l-ħajja familjari. Papa Franġisku jsemmi s-suċċessi li jtejbu l-kwalità tal-ħajja b'riżultat ta' dan kollu. Jgħid illum il-bniedem qed jgħix bidla storika li nistgħu narawha fil-progress li qed iseħħ f'bost oqsma. Jgħid ta' min ifaħħar id-diversi suċċessi li qed itejbu l-kwalità tal-ħajja tan-nies ngħidu aħna fil-qasam tas-saħħa, tal-edukazzjoni u tal-komunikazzjoni. Imma fl-istess waqt il-Papa jsemmi wkoll is-sitwazzjoni kritika ta' diversi nies. Kemm għax m'għandhomx aċċess għal dan it-titjib, imma wkoll kuntant bħala konsegwenza ta' dan it-titjib ta' dawn il-bidliet li seħħew. Jgħid hekk, imma ma nistax ninsew lanqas li l-parti kbira tal-irġiel u nisa ta' żmienna qed jgħixu kull ġurnata li tgħaddi f'qagħda kritika.
b'konsegwenzi terribbli. ċertu mart qed jiżdied. Il-biża' u d-disperazzjoni qed jaħkmu qalb ħafna persuni saħansitra fil-pajjiżi hekk imsejħa sinjuri. Spiss qed jintefa' dak il-ferħ tal-ħajja. Qed joktru n-nuqqas ta' rispett u l-vjolenza waqt li qed jixref iżjed in-nuqqas ta' ugwaljanza. Wieħed ikollu jissieret biex jgħix u spiss biex jgħix b'tal-inqas fid-dinjità. Din il-bidla epokali kkawżata mill-avvanzi enormi ta' kwalità, kwantità, veloċità u akkumulazzjoni li seħħu fil-progress xjentifiku, l-invenzjonijiet teknoloġiċi u fl-applikazzjoni maġla tagħhom bosta oqsma ta' natura tal-ħajja. U għalhekk dal-kliem tiegħu jiġbdilna l-attenzjoni li aħna rridu kontinwament naraw bliema mod nistgħu nilqgħu għall-isfidi u nużaw l-opportunitajiet fil-qagħdi tal-bniedem illum. Dan huwa importanti sens ta' discerniment li aħna nkunu kapaċi nażlu dak li tassew ifisser titjib u nsaħħuh u nippromovuh, imma fl-istess waqt naraw ukoll dak li jkun ta' tfixkil li jġib anki inġustizzji u jġib tbatija ħafna nies. Id-disa' punt ta' attitudnijiet li jgħinu jew li jfixklu il-qagħdi tal-bniedem. Punt importanti fil-qagħdi tal-bniedem u l-għarfien ta' l-attitudnijiet li jgħinu kif ukoll dawk li jistgħu jfixklu dan il-qagħdi. Dan l-għarfien jgħinna naffaċċjaw id-diffikultajiet u l-esperjenzi tal-falliment li nistgħu niltaqgħu magħhom fil-ħidma tagħna u li minħabba fihom kultant inħossuna qed nasqu fl-ilma. Din hija esperjenza komuni ta' min ikun involut f'ħidma għall-oħrajn, għal-ġid tal-oħrajn, u għalhekk naħseb dan li jgħid il-Papa hawnhekk f'din l-eżortazzjoni apostolika huwa ta' għajnuna u ta' dawla lina. Jgħid hekk, mill-esperjenza jkun nafu li kultant ikun hemm ħidma li ma tagħtix is-sodisfazzjon li nkunu xtaqna. Il-frott ikun skars u l-bidliet bil-mod. U wieħed taf tiġih it-tentazzjoni li jgħeja u jiġba'. Minkejja dan, meta wieħed minħabba fleja ibaxxi għal ftit idejh, mhux l-istess bħal meta wieħed iniżżilhom għal kollox, għax jinħakem min nuqqas ta' kuntentizza illi m'għandux fejqan, minn ċertu qass li jnixxef ir-ruħ. Jgħid ukoll jista' jiġri li l-qalb tiegħha tissielet għax fl-aħħar mill-aħħar tkun qed tfittex lilha nfisha f'karreriżmu għaċċan għal rikonoxximenti, applawsi, premjiet, karigi. Hawn wieħed ma jbaxxihomx idejh, imma ma tibqalux grinta jonqsu l-qawmien. Hekk l-Evanġelju li hu l-isbaħ messaġġ li hawn fid-dinja jibqa' mitfun taħt ħafna skużi. U kif nafu dan huwa punt illi jinsisti ħafna fuq il-Papa, imma anki diskorsi li jagħmel u omeliji, pereżempju omelija li kien għamel Santa Marta s-sena li għaddiet, f'Mejju tas-sena li għaddiet, fejn jitkellem propju fuq dan il-punt u jgħid għalina l-insara, tiet anki saċerdoti reliġjużi, għandna nitkellmu fuq promozzjoni. Imma fil-kastana hija promozzjoni għas-salib. Promozzjoni biex inkunu aktar nixbħu lil Kristu fuq is-salib. Il-Papa jispjega kif il-fidi li tmexxina l-qudiem. Il-fidi falla li jaf joħroġ it-tajjeb mill-ħażin.
Il-fidi tfisser ukoll nemmnu fih, nemmnu li tassew ħobna li hu ħaj, li għandu l-ħila jidħol b'mod misterjuż fil-ħajja tagħna, li ma jitlaqniex waħedna, li bil-qawwa tiegħu u bil-kreattività bla tarf tiegħu mill-ħażin jaf joħroġ it-tajjeb. U għalhekk din tatina anki għajnuna fil-mumenti meta aħna nħossuna qegħdin nasqu fl-ilma. Il-kliem tal-Papa ifakkar fil-kliem tas-Sinodu Djoċeżan. Ma rridux naqtgħu qalb id-dgħajfa, anzi rridu nagħmluhom il-qalb. Dawk li jħossu t-telqa taħkimhom nixtiequ narawhom jiskopru mill-ġdid l-enerġija moħbija li hemm fihom. Dawk li huma xettiċi inħeġġuhom biex jiftħu ħajjithom għall-ħidma tal-Ispirtu. Irridu naraw x'inhuma għalhekk dawk l-attitudnijiet li jgħinuna biex inkunu tassew għaddejja u x'inhuma dawk li jfixkluna. Alla jaf joħroġ it-tajjeb mill-ħażin. U l-mistoqsija li aħna rridu nsaqsu lil nfusna ħafna drabi fil-ħidma tagħna hija kif se nikkoperaw ma' Alla f'din il-kreattività tiegħu u naħdmu aħna wkoll b'dan il-mod biex noħorġu it-tajjeb mill-ħażin. L-10 punt sorsi ta' enerġija u modelli ta' ispirazzjonijiet għal qadi tal-bniedem. Meta aħna nħarsu lejn anfusna, aħna narfu it-tajjeb li Alla jiżra fina imma wkoll id-djufija tagħna. U iktar ma naħdmu ħafna drabi naraw il-nuqqasijiet tagħna, id-difetti tagħna, id-dnubiet tagħna. F'din il-ħidma ta' għaddejja hemm bżonn insibu s-sorsi ta' enerġija li jagħtuna l-ħajja u nħarsu wkoll lejn mudelli ta' ispirazzjoni li jdawluna. Papa Franġisku jagħtina din l-assigurazzjoni dak kliem tant sabiħ li jgħid f'din l-eżortazzjoni apostolika Evangelii Gaudium. Jgħid: nafu b'ċertezza li min joffri ruħu u jingħata lil Alla b'imħabba żgur se jagħmel il-frott. Dan il-frott ħafna drabi ma jidirx, ma tistax tmissu bidejk, ma tistax tgħoddu. Wieħed jaf sewwa li ħajtu ħattat il-frott imma mingħajr ma jippretendi li jaf kif jew fejn jew meta. Għandu ċertezza li xejn mill-ħidmiet li jwettaq b'imħabba mhu se jintilef. Xejn mhu se jintilef mitħassib ġenwin tiegħu għall-oħrajn. Xejn mhu ħajintilef mill-emmejjel ta' mħabba tiegħu lejn Alla. Xejn mhu ħajintilef mill-ħidma ġeneruża. Xejn mhu ħajintilef mis-sabar li mhux nieqes mill-uġigħ. L-Ispirtu Santu jaħdem kif iridu, meta jrid u fejn irid. Aħna nħabbirku b'dedikazzjoni, imma mingħajr ma nippretendu li nistgħu naraw riżultati illi jagħtu flajn. Nafu biss li hu meħtieġ id-don tagħna nfusna. Nitalmu nistrieħu fi ħdan il-ħlewwa ta' dirajn il-missier flotja kreattivo ġeneruża tagħna. Nimxu l-qoddim, nidħlu għaliha bruħna u ġisimna, imma nħallu lilu jagħmilna għammiela fl-isforzi tagħna kif jidillu. U għalhekk hemm hija l-enerġija li għandna bżonn f'kull mument tal-ħidma tagħna, speċjalment fil-mumenti jibsin u mumenti tal-batija. Fil-qadi tal-bniedem il-ħarsa tagħna terġa' lura minn fejn bdiet lejn Ġesu Kristu l-qaddej. U mhuwiex biss il-mudell u l-qawwa l-enerġija li għandna bżonn. U kull min jintela minnu isir għajn ta' ilma li tnixxi, bħalma Ġesu jgħid lill-mara Samaritana. Is-Sinodu Djoċeżan ifisser dan mod ċar ħafna meta jitkellem fuq it-talb u l-liturġija, speċjalment madwar il-mejda tal-Eukaristija. Jgħid fid-dokument Diakonija u Ġustizzja il-ħidma għall-karità u għall-ġustizzja
li ma tkunx mibnija fuq relazzjoni personali ma' Kristu fit-talb, malajr tispiċċa fix-xejn. Fil-waqt li liturġija li ma twaslinniex stedina ċara għas-servizz, għall-ġustizzja u fuq kollox għall-imħabba lejn xulxin tkun ritwal vojt estern imbiet mill-Evanġelju. Huwa fit-talb personali, fis-semtana fil-liturġija, fil-qari u lejxin tal-kelma ta' Alla u fir-riflessjoni fuq il-vokazzjoni nisranija li aħna nistgħu nisimgħu u nifhmu s-sejħa li Alla jagħmel lill-bniedem biex ikun għaddej ta' dawk li huma fil-bżonn u jaħdem għall-ġustizzja. Kwota hawnhekk qed nikkwota mill-dokument Djakonija Ġustizzja li jgħid il-dan Kristu nsibuh meta naqdu lil dawk li huma ċkejknin. U t-talba tagħna tiġi saltnatih tkun vera daqs kemmtejn biex dan iseħħ. Irridu nkunu Kristu li tgħin lill-membri tagħha jarfu il-Kristu kemm fil-qsim tal-ħobs kif ukoll f'dawk li m'għandhomx ħobs. U xtaqt biex nikkonkludi insemmi punt li Papa Franġisku jenfasizza u li naħseb huwa importanti ħafna anki għalina, speċjalment meta qegħdin ngħixu f'soċjetà pluralista. Jgħid hekk: ma jistax jingħati iżjed li reliġjon għandha tillimita ruħha għal qafas privat u li qiegħda hemm biss biex tipprepara l-erwieħ għall-ġenna. Nafu li Alla jixtieq il-ferħ ta' wliedu anki fuq din l-art, anki jekk huma msejħa għal milja tal-ħajja ta' dejjem, għax hu ħalaq kollox biex ingawdu bih, biex kulħadd jista' jgawdih. Dan ifisser li l-konverżjoni nisranija titlob minna li nikkonsidraw mill-ġdid speċjalment dak kollu li jolqot l-ordni soċjali u t-tiftix tal-ġid komuni. U jgħid b'konsegwenza ta' dan ħadd ma jista' jistenna minna li nillimitaw ir-reliġjon għall-intimità sigreta ta' bejn il-persuni mingħajr ebda influwenza fuq il-ħajja soċjali u nazzjonali, mingħajr ma nagħtu każ tas-saħħa tal-istituzzjonijiet tas-soċjetà ċivili, mingħajr ma nesprimu ruħna fuq il-ġrajiet li jinteressaw iċ-ċittadini. U għalhekk il-qagħda tal-bniedem jitlob impenn kemm f'ħidma attiva kif ukoll fil-promozzjoni tat-tagħlim soċjali tal-Knisja li għandu żewġ aspetti importanti li kien semmihom anki Papa Giovanni Paolo f'enċiklika Sollicitudo Rei Socialis. U tagħlim propożittiv, mod li jikkontribwixxi għal dak li hu uman tassew, indikazzjoni tas-Sant'Natella, u wkoll kritiku, mod li ma jibżax juri dak li hu ħażin. It-tnejn iridu jmorru flimkien. Imma l-enfasi għandha tkun fuq dak li hu propożittiv u li jista' jwassal għal trasformazzjoni pożittiva tar-realtà. Papa Franġisku jgħid il-ħsieb soċjali tal-Knisja hu qabel xejn pożittiv u propożittiv. Jorjenta lejn azzjoni li ġib bidla u f'dan is-sens ma jedix ikun sinjal ta' tama ħirġa mill-qalb mimlija mħabba ta' Ġesu Kristu. U għalhekk dan il-kliem ifakkarna kemm hu importanti li aħna ninvolvu ruħna, li aħna nitkellmu meta għandna nitkellmu bil-mod ukoll li għandna nitkellmu, però li ma nibżawx inwasslu anki dak li nemmnu fih. L-idea li jeżisti x'imkien fejn hu value free mingħajr il-valuri, u allura inti ma tistax isek titkellem għax qed timponi l-valuri, idea falsa kif turi r-realtà. Jekk aħna ma nkunux aħna li nwasslu l-valuri tagħna, inkunu sempliċement qegħdin ħallu spazju vojt biex jidħlu ideat oħrajn. Biex nikkonkludi,
il-viżjoni ta' Papa Franġisku għal-qadi tal-bniedem timlina bil-kuraġġ fil-ħidma tagħna, tatina ħeġġa u spirtu qawwi. U għalhekk it-talba tagħna hija dik li ġieli anki ngħidu fil-quddiesa fil-ħamis talba Ewkaristika li torbotna propju ma' l-ewwel kwotazzjoni anki mill-Konċilju minn Gaudium et Spes tgħid it-talba. Għamilna ħerqana ħtiġijiet tal-bnedmin kollha biex aħna nissieħbu fin-niket u t-tiġrib tagħhom, fil-ferħ u t-tamit tagħhom, inwasslulhom bil-fedeltà kollha l-bxarat tajba tas-salvazzjoni u flimkien magħhom nimxu fit-triq li twassal għas-saltna tiegħek.